Kienet ġurnata impenjattiva għal forzi ta' pajjiżna kif matul il-jum ħadu sehem f'simulazzjoni ta' operazzjoni ta' tiftix u salvataġġ f'Selmun, simulazzjoni f'każ li jseħħ terremot u li jkun ħalla numru ta' midruba kif ukoll vittmi. Din is-simulazzjoni kienet organizzata mill-Protezzjoni Ċivili bil-parteċipazzjoni tal-Pulizija, tal-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll l-Iskwadra tal-Emerġenza mill-Isptar Mater Dei. Is-simulazzjoni kienet opportunità perfetta għar-rekluti ġodda sabiex jitalmu aktar dwar xi jsir f'operazzjonijiet bħal dawn fejn għal din is-simulazzjoni kien hemm il-fuq minn 60 rekluta. Net News żar is-sit tas-simulazzjoni u tkellem mad-direttur tal-operazzjoni Anthony Pisani. Għamilna żewġ simulations użajna żewġ il-dummies u użajna wkoll in-nies ta' vera. Ġifieri ir-rekluti ftit minnhom qed jilagħbu l-parti ta' dummies. Għarfajnihom fil-dabina u ġew u daw qed jinżlu saħdejhom jittrattawhom flimkien mal-medics għax hawn magħna wkoll qed jitrenjaw il-medics u itallawhom bl-stretchers imbagħad. Matul din is-simulazzjoni l-ħaddiema kienu qed jagħtu pariri r-rekluti l-ġodda sabiex l-operazzjoni tkun waħda aktar effiċjenti. Lesti? Nistgħu nagħmlu lift? Mela. Matija issa. Ready to lift? Duru erba'. Anthony Pisani kellimna wkoll dwar l-importanza li jsiru dawn it-tip ta' eżerċizzi. Dawn is-simulazzjonijiet il-kbar isiru tal-anqas darbtejn fis-sena, iżda l-Protezzjoni Ċivili tagħmel numru sostanzjali ta' eżerċizzi oħra matul is-sena kollha. Daw bil-forsi rridu jsiru darbtejn fis-sena, ġifieri kull koma sajt kull sentejn trid tgħaddi minn dak ngħidulu coma exercise. Allura nagħmlu dan it-tip ta' exercise. Aħna nieħdu l-opportunitajiet kif ikollna l-rekluti l-ewwel nies nesponuhom għal daw it-tipi ta' inċidenti, dawn huma inċidenti kbar fejn jintużaw ħafna vetturi, jintuża ħafna equipment kbir li ma jkunx ta' day to day tagħhom. Allura neħdu din l-opportunità biex nagħmlu daw l-tipi ta' exercises. Giulia Falzon għal Net News.